Prim Ministru, grazie ħafna. Grazie lilek, Mike. It-Times ilhom jistednu għal din l-intervista xi tliet snin minn meta tfajt innomina update il-kampanja biex issir mexxej. Tieni għattilet intervista miegħek. Iwa, mela kienet aċċettajt. Għax it-Times ilhom ħafna jistednuk. Anzi, jiena dejjem disponibbli għall-medja kif taf nagħti kummenti lill-medja fuq bażi mill-iktar regolari sa din il-ġimgħa stess ħadd id-domandi tal-full media, għamiltu b'mod konsistenti qatt ma kelli diffikultà li nwieġeb kull domanda illa li saritli u m'għandix alla niddejja fid-domandi. Ma qatt ma poġġej tal-intervista ma tgħidx. Bil-qiegħda miegħek bħalissa għalhekk qed lek għax aċċettajt issa. Le, kelli diversjet ngħidlek miegħek kelli wkoll kemm il-darba. Iva, ma mhux mefizmi meta kont ma' Times. Imma kelli kurzita. Qed taħla ħafna hemm minn din l-intervista. Mela ħa nibdew fuq il-korruzzjoni. Dil-ġimgħa tela examiner tal-karozza, dalej għamlu t-testi tal-karozza, il-qorti u taħt ġurament għal jiena minn Transport Malta ta' fuq ikin jgħidli dal-istudent pereżempju għaddih għax dal-Ministru. Jew dal-istudent għaddih għax alunna minn Kastilja. Jiema tinkwetax li qed tisema' Kastilja f'xi da ġuramentata fil-qorti. Lew net irid niċċara li dak l-examiner tkellem dwar tliet snin ilu fi żmien li ma kontx Prim Ministru, dak huwa punt li nixtieq niċċara. Ma xandi x'aqsam. Tażgur li għandi x'aqsam. Għaliex jiena l-ewwel net iwieġeb għal jannar il-qoddim. Imma iktar minn hekk għandek sitwazzjoni fejn dan il-każ juri kemm l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna jaħdmu u kemm għandna istituzzjonijiet li huma robusti. Kellek korp tal-pulizija li jinvestiga, kellek korp tal-pulizija li ressa n-nies quddiem il-qorti, kellek proċess ġudizzjarju, għandna proċess ġudizzjarju li huwa għaddej. Jiġifieri kieku inti kellek sitwazzjoni fejn xi ħadd prova jagħtil xi ħadd, kieku nifhem l-argumenti jekk imma fejn għandek inti sitwazzjoni li l-istituzzjonijiet regolatorji u investigattivi u ġudizzjarji tal-pajjiż qegħdin jaħdmu, allura kieku se qed tiġi evitata mill-ewwel dik is-sitwazzjoni. Kieku qegħdin jaħdmu ideali. Kieku qegħdin jaħdmu ma kienx hemm minn qallu rranġalu. Kieku qegħdin jaħdmu. Kieku mhumiex qegħdin jaħdmu kienu kollok nies li ma jitresqux il-qorti. Kieku qegħdin jaħdmu ma kienx tiġri in the first place. Le, għandek istituzzjonijiet li qegħdin jaħdmu. Okej, mela ġara ħażin, ġara ħażin, jerġa' u rest. Mela jiena se niġġusti jekk ġrat xi ħaġa ħażina, mhux se nkun jiġri niġġustifika. Daqs kif ma nistax niġġustifika illi nuqqas ġewwa Transport Malta ilhom jeżistu minn żmien amministrazzjoni nazzjonalista kellek hija nfakru fil-kwistjonijiet tal-liċenzji tal-baħar. Kellek skandlu fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista fejn kienu jgħaddu n-nies li jagħmlu suppost li jagħmlu l-eżamin awtiku minn għandu jagħmlu l-eżamin awtiku tinħarġu mil-liċenzja. U mbagħad kellek ukoll it-tieni episodju ġewwa Transport Malta fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista fejn kienu jaġġustaw il-kategoriji tal-liċenzja tal-vetturi. U għalhekk iva tażgur li jissaw jiena, u għalhekk għamiltlek id-distinzjoni qabel tlaqna bejn żmieni u qabel żmieni, għaliex fi żmieni jilli nista' ngħid huwa semmili episodju wieħed ġewwa Transport Malta minn Jannar tal-2020 illi għandu xi forma ta' rieħa ta' korruzzjoni. U għalhekk lillum il-ġurnata jien żgurajt anke fil-ħatra tal-kap eżekuttiv il-ġdid u fil-ħatra tal-chairman illi jkolli persuni illi huma magħrufin għall-integrità tagħhom u bqa' qosed aħrażek illi taħt Jeffrey Kurmi u taħt iċ-chairman preżenti dat tip ta' ejħan sejħelhom allegati regolarità tas-sissa minn ġudizzju. Allura bil-forsi rid nitkellem dwar allegazzjoni anke biex ma nippreġudikax il-każ ġudizzjarju. Sera aħrażek li dat tip ta' irregolarità jew allegati regolaritajiet se jsir minn kollox biex ma jsirux. Qed li biex insemmilek fi 2020 taħtek inqabad examiner fuq video waqt it-test jgħid lill-student isma' int m'intix se tgħaddi imma kittini xi ħaġa minn taħt titkellem u nirranġaw. U ġara minnu. Ġrat. Il-punt li ġrat. Tibqa' xi tgħidli għax l-importanti li ħadd napassi. L-importanti li ma tiġrix il-differenza. Ara kemm qed taqbada mill-angolu żbaljat. Il-funzjoni ta' gvern x'inhija? Il-funzjoni ta' gvern hija illi joħloq istituzzjonijiet funzjonanti u robusti biex għal kull fejn tinqabad ir-regolarità, dak l-istituzzjonijiet jiskattaw in effett u jagħmlu xogħolhom. Jekk inti qed taspira illi xi darba xi gvern madwar id-dinja se jirnexxielu jaqta u jqaċċa tal-kollox kull forma ta' wrongdoing, allura jalla jkun hekk. Imma qed niftek, ejja nkun realistiċi issa, il-bniedem għandu l-ħafna u ħafna tajjeb tiegħu. Imbagħad għandu dik il-farka ħażina fil-ġenb illi twaqqaw fid-nubiet. U l-funzjoni ta' gvern irid ikun li kull min jaħdem fl-istituzzjonijiet pubbliċi, f'awtoritajiet pubbliċi, kif ukoll naturalment anke minn ġej mill-privat. Kull fejn ikollok dik il-forma ta' mġiba, iktaf li inti hemm il-konsegwenza għall-nuqqasijiet tiegħek u l-konsegwenzi qed nitkellmu issa ta' dwar nies li tresqu bi proċeduri penali, proċeduri penali illi jekk jinstabu ħatja, se jmorru l-priġunerija.
Dak hija l-konsekwenza tal-għemil. Ok, però inti bħala Prem-Ministru fil-waqt li tikkrea dawn l-istituzzjonijiet li meta jsir il-ħażin jinqabad il-ħażin, naħseb li bħala Prem-Ministru għandek ukoll l-obbligu li tikkrea istituzzjonijiet li fihom kemm jista' jkun ma jsirx il-ħażin, għax il-ħażin mhux fatta. Iġifieri fil-leża kien hemm xi ħadd qed jaħfer it-tickets. I mean, iġifieri mhux ftit ta' ħadd ieħor inqabad. Hemmhekk ukoll, hemm ħafna diskors x'ġara minnha. X'inhu ħafna diskors dal-affarijiet. L-istituzzjonijiet irridu jimxu skont il-provi li kollhom quddiemhom. Dak hija prinċipju kardinali. Għaliex qed ngħid dan? Għaliex meta inti tressaq in-nies il-qorti fl-aħħar mill-aħħar, il-maġistrat jew l-imħallef, jew l-imħallfin jekk ikollok appell eventwalment se jiddeċiedu għabbażi ta' provi u mhux se jiddeċiedu għabbażi ta' konġetturi. Dak huwa prinċipju bażiku quddiem il-qrati tal-ġustizzja. Hawnhekk m'għandix qegħdin il-qorti, hawnhekk ma tistax tirbaħ argument jiġri qed il-qorti, hawnhekk qed tirbaħ argument mhux skont x'inhu legali imma skont x'inhu sewwa. U inti bħala Prem-Ministru għandek l-obbligu li tagħmel iktar minn dak li legali. Pereżempju, il-bieraħ jumejn ilu ħamilek il-mistoqsija ġimgħa li jaqgħod. Il-bieraħ kien hemm dak l-examiner semma l-Kastilja. Issa jista' jkun mhux vera, ma nafux, kollox għadu allegat. Imma kieku jien ikun Prem-Ministru jsemm il-Kastilja ġejta hawnhekk l-għada lajt kulmehem. Għax biex nara kux vera, ma tħoss li għandek tamila. Diġa weġibtek. Li, min jannar tal-2000, min jannar tal-2020, sallum il-ġurnata, jill-li nistanejt uwa, il-li nistijaj, il-li nis li ħtart jienu li għandhom il-fiduċa tijaj, ma kienux involuti f'xi ebda episodju simili. Mela allura l-ewwel funzjoni dik li semmejt tantajjeb inti, illi aħna noħolqu strutturi illi jipprevjenu nuqqas milli jsir, li nistanejt huwa kemm ili mmexxi jiena, dak għamiltu. Imma mort fit-tieni stadju kollu mbagħad illi ħloqna istituzzjonijiet li ta' bilħaq jiffunzjonaw u ħanejlek x'għamilna. Kemm ilek tmexxi inti permetti li ftit, ippermetti li ftit. Ħanejlek x'għamilna minn jannar tal-2020. Imma l-Labor mhux jannar tal-2020 tela fil-gvern. L-Labor ilu 10 snin fil-gvern. L-Labor għamel ħafna ġid minn jannar minn Marzu tal-2013. Kulħadd jaf tant jaf il-Ministru li ġew tal-lokom. Għamel ħafna ġid tantu hekk illi f'jannar tal-2020 il-proċess ma kellux ikun li naqilbu kollox ta' taħt fuq imma fejn sar tajjeb inkomplu nibnu fuq u fejn se ta' sar aħjar intejbu u x'għamilna biex intejbu fejn se ta' sar aħjar. Ħloqna metodu ġdid ta' kif jinħatar kummissarju tal-Pulizija. Kien hemm il-menti fuq il-Kummissarju tal-Pulizija preċedenti ma qadniex nistennew kif qatt inti qabel il-qorti biex tieħu xi forma tagħti xi forma ta' ġudizzju dwaru għaliex jien ħassejt illi dak l-ilmenti pruvati jew le kienu ġustifikati għamilna l-bidla. U morna l-metodu ta' ħatra li jitlaq minn sejħa pubblika u tkun mbagħad il-PSC illi tagħżel il-Kummissarju tal-Pulizija u finalment il-short listing li tagħmel il-PSC imur għal skrutinju parlamentari. Jiġifieri il-kandidat eventwali f'dal każ kien Angelo Gaffa, illi ġie Magħżul qabel kellu s-siġil tal-approvazzjoni għadda skrutinju parlamentari. X'għamilni żjed minn hekk il-metodu ta' ħatra tal-ġudikatura. Għaliex issewwa fl-aħħar saħna il-qorti ma tkunx tirrispekja s-sewwa u hija l-qorti li tittagħti l-ġudizzju finali dwar x'inhu sewwa u x'mhuwiex bekk għandna fiduċja fil-qrati tal-ġustizzja u biex niżguraw li s-sewwa mhux biss isir imma jidher li qed issir. Metodu ta' ħatra tal-ġudikatura nftamna bħala gvern kompletament minnu. Kemm qed nitkellmu fuq ħatra ta' maġistrati, kemm qed nitkellmu fuq il-ħatra tal-imħallfin, u iktar meta qed nitkellmu fuq il-ħatra tal-prim imħallef. Jiġri dak huma li għamilna biex saħħaħna l-istituzzjonijiet tagħna, l-istituzzjonijiet finanzjarji l-FIAU kellek ftit ta' ġimgħat ilu ikollok il-kap tal-FIAU ġie dekorat mill-Amerikani. Mhux ħanejlek li kellna sitwazzjoni eċċezzjonali diplomatika mal-gvern Amerikan sa xurilu illum bħafna u ħafna ħedma mhux rejni jom li vera women business meta niġu fuq il-governanza tajba. Ftit ilu ddekoraw il-kap tal-FIAU. Imma semmi iktar minn hekk ukoll saħħaħna il-Permanent Commission Against Corruption. Imbagħad tlaq numru ta' setat minn idejja mhux biss dik tal-ġudikatura jekk niġu għall-ħatra ta' President tar-Repubblika. Illum hija biż-żewġ terzi. L-ħatra tal-Prim Imħallef hija biż-żewġ terzi tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Meta ma kienitx xorta rajt li ġibtu unanimità fil-Parlament biex inħatar il-Prim Imħallef, mela da żgulla minnha ħafna u da żgulli mxejna b'ħafna u ħafna l quddiem. Naqbel, qed inkellmek fuq il-korruzzjoni ma li daqal kienet ġiet minn Kastilja. Inti qed tiċċekkja li m'hawn xi ħadd ta' ġew wara dalbi għal ħaġa qiegħda tiġri qed iċempel li xi ħadd fit-transport ma tgħidux ma dak minn hawnhekk qed ngħidulkom għaddu. Serraħ rasek illi under my watch ma ġara xejn minn dan kollu. Konvint li m'hawn xi ħadd bħalissa qed jagħmel għadu. Konvint. Imma x'għal għamilt xi investigazzjoni għax għandi fiduċja sħiħa fin-nies tiegħi.
Però dan hemm diversi examiners qed jgħidu għata mhux wieħed ġidan jew qatt qed jikdeb għallu. Jiena mhux ħanidħol fil-kwistjoni u x'jikdbu jew mhux qed jikdbu dik hija sta għall-maġistrat li jrid jiġġudika li qed ngħid huwa dak jirreferi għall-perjodu li ma ġarax under my watch. U hija aktar gravi għaliex qed ngħixu fiż-żmien meta għax jista' jkunu kien hemm nies qed jarawna bħalissa jgħidu issa l-korruzzjoni f'xi mod qed tajti, qatt ma tista' tinqata' għall-kollox dejjem se jkun hemm xi farka, però din ma jfissirx tajba li għandna nikkuntentaw ħafna ħafna nagħmlu kollox biex kemm jista' jkun naf ġuha. Imma aħna qed ngħixu fi żmien fejn l-iktar li qed imutu nies fit-toroq bħalissa, jiġi żgur ma nazzardawx jew ma nistgħux nirriskjaw inħorġu l-xaħat fit-triq li mhux suppost għadda mit-test, il-ġimgħa l-oħra kien hemm ġimgħa minnhom f'xi erba' tim miet wieħed kważi kull jum. U jiena ġravi għalhekk qed ngħid iċċajx kien. Illi għatlek semmejt żewġ episodji ta' nuqqasijiet serjissimi ġo Transport Malta illi kienu sistematiċi, il-ħruġ tal-liċenzji nautiċi u l-bdil tal-kategoriji biex ma ninsewhomx dal-episodji ta' u l-bdil li kienu inti tkun ġejt ikkwalifikat li suq vettura privata jiġu tistassu darem fil-gvern, nistax tibqa' tgħinni ġewwa. U jiena tnejn li b'mod konkret x'għamilna. Ok, imma mhux fi Transport Malta biss, per eżempju fil-pulizija. Across the board. Il-bidli ta' minn jom across the board. Imma ta' fi żmienek, xi ħadd pulizija mhux suppost għadda, għamlulu għamel l-eżami tal-pulizija ma għaddix, għamel risit ma għaddix, u mbagħad għamlulu risit ta' risit ma tismagħhom kien din, u mhux risit, risit kien laqa' mal-lecturer. Risit ta' risit. Hemmhekk ukoll l-istituzzjoni jitkattaw. U għandu l-funzjoni tagħhom. Messu ma għaddix mill-ewwel, messu ma sarx, mhux imbagħad se nafu meta tara l-qorti. L-istituzzjonijiet akkużat li sawwat is-suwed. L-istituzzjonijiet wettqu l-funzjoni tagħhom. Ok. Il-ġimgħa wkoll. Il-ġimgħa l-oħra kien. Ħriġtu dikjerazzjonijiet tal-assi. Insomma, ditkun għal minn ma jafx in-nies li qegħdin jarawna kull membru parlamentari jiddikjara x'għandu mġemma flus fil-bank. Differenti. Ħan ikkorreġi ftit. Għandek dikjerazzjoni li jagħmluha l-membri parlamentari kollha. Edi tal-Ministri. U din kien dikjerazzjoni tal-Ministri. Għandek raġun inti, għandek raġun inti. Inti ddikjarajt li fi 2021 id-dħul tiegħek kien salarju ta' Prim Ministru 65,000, da mhux qed nikxfu sigriti għax kollox pubbliku, u mbagħad ktieb tul minn kera. Ekku. U mhix kemm hu, mhix ta' xi xinu. Għalfejn, xinu da? Le, maċ kompletament. Il-referejt, għara sew, il-referejt għal-formula 24, ekku, li hija, tista tara għalix l-editur tijak għandu dritt li jitlob il-Kummissarju tat-Taxxi kif taftajjeb inti tru l-proċedura parlamentari u għandu dritt li jena tarendi kontat tħum. Ma xini il-problema li tajdi? Ma nibda problema. 1500 fi xar. 1500 fi xar. U għal min kienet li l-min krejtu? Taf, diġa ħarġa zejtu. Skużi, Iva. Għarret, ma mx tasal kaktar fuq, għal li fjer. U t-taxxa mħalsa naturalment. Għal, edha l-formula tat-taxxa zgu. Għal kem zmin? Għal sentenju ftit inqas jekk minn sewwi, li sentenju ma kienet. Ok. Di u nimxi mill-korruzzjoni, però ninkwita wkoll. Ma ndiebda diffikultà li nġibu l-soġġett għax għandna ħafna. Imma jien ma rridx insaqsek fuq biss, imma da affarijiet li kollha jinkwetawna. L-istess kwistjoni, jiġri ta' Christian Borch. Iżda dik storja komplikata li biex nispjegaw lin-nies da. Mhix komplikata x'inta. Mela spjega ħilhom ftit. Għidli x'tix tistaqsini u mela għax il-mistaqsija fuq Christian Borch idin. Inti ma kontx biss l-avukat tiegħu u jgħid li inti l-ħabib imma ħalli jgħidha jgħidhaw. Waħħal biċċa ta' ritrat fuq il-bonnet tal-karozza tiegħu tiegħu. L-avukat tiegħu u kodem żammejt relazzjoni kordjali ma' klienti. Avukat biss, għamiltu biċċa negozju fuq proprjetà. Saret ċessjoni. Saret ċessjoni ta' konvenju. Spiegajta jekk spiegajta 20 darba waqt il-kampanja elettorali ftit. Saret ċessjoni skont il-proċedura dikjarata taxxa mħalsa ma kellix xejn naħbi tant li inti bdejt bil-punt illi jiena niddejja inwiġeb lit-Times u nevita domandi lit-Times. Tant li kont jien minn jeddi illi jett li l-ġurnalist ta' Times il-kollega tiegħek Ivan Martin jekk Minister żball kien. Naħseb Jacob imma din iċ-ċessjoni jidhi li kien Ivan Martin. Da jista' jkun, ma rajt il-Jacob jistaqsik ukoll. Eħe, imma il-puntu li di tip ta' manuvrar ma' ġgħu ta' kuntatti. Imma ħafna nies jużaw biex jagħmlu flus jekk minn taħtu jduru mas-sistema. Mhux ħadha b'mod mill-aktar kategoriku kien ċessjoni ta' konvenju kif jagħmlu mijiet jekk mhux eluf ta' Malti, eluf ta' Maltin kull sena bl-iktar mod regolari. Imma dak konvenju li jinbih mbagħad jiena. Proċedura li jgħod toħroġ mill-kodiċi ċivili mhux hekk biss tant illi nista' ngħidlek fil-reġim fiskali tagħna daħħalna rata ta' taxxa ad hoc aċċessjoni tiegħek kwistjoni kompletament regolari m'hemm xejn minn taħt serraħ rasek. Kull soltu huwa kien ġie dikjarat. Ħaġa nikti fuq Joseph Muscat.
Mela, sissa għax din iħobbu jgħidwilna, m'hemm l-ebda evidenza ta' xejn fuq Joseph Muscat. U dik hija vera. Joseph Muscat mhuwiex imressa u m'hemm l-ebda evidenza ħar din li dan għamel xi ħaġa ħażina ta' korruzzjoni. Però għalfejn it-Times tibqa' titkellem fuq Joseph Muscat. Għaliex jibqgħu joħorġu sissa minn kemm ilux Prim Ministru ħarġu diġà tliet kumpaniji illi meta hu kien Prim Ministru ħadu xi kuntratti kif hux fatta jista' jkun bissew jista' jkun mhux bissew, ma nafux, ma nidħlux fiha. Imma ħadu kuntratti meta hu kien Prim Ministru. U malli spiċċa minn Prim Ministru. Dawn taħ konsulenza biċċa minnhom ta' ħafna flus fix-xahar. Issa di l-problema tagħha jqesax m'hemm xejn ħażin li tista' tgħid aħda fil-qorti huwa ħażin, però taħseb li jusew jiġi immaġinejn għandi business, niġi għandek ngħidlek isma' tieni dal-kuntratt kemm idum Prim Ministru u mbagħad taf kif niranġaw wara li tispiċċa. Inti konsulenza ta' 10,000 fix-xahar għal 10 snin pereżempju u niranġaw unu kun ħallastek hekk. Meta inti tispiċċa minn Prim Ministru, ħadd ma jkun jista' jgħidlek tagħmel x'konsulenzi ma taħseb li jusew. Taf kemm qed tispjekula ma f'dak li għadek kif ħadtu x'hekk jiġifieri inti qed tagħmel. Taħseb li jew qed tagħmel. Le, kieku inti tagħmel, għax jien ma ħossix moralment tajba. Imminti qed tagħmel, qed tagħmel premessa illi qed nismagħha minn għandek għall-ewwel darba din li l-konsulenza li nagħta kienet bħala kumpens ta' dak li għadek kif semmejt inti. U jien mhux pożizzjoni. U jien mhux pożizzjoni. Dħallek id-dubi. U jien mhux pożizzjoni. Mhux qed ngħidu żgħażin biex jien mhux pożizzjoni. Lanix ħadd u laqas nikkonferma. Għax ngħidlek kieku inti x'tagħmel toħol konsulenza bħal li nista' ngħidlek bħala spiċċa minn Ministru. Ħawiġbek, li nista' ngħidlek bħala fatt huwa illi Joseph Muscat issa ilu kompletament miftum mill-gvern għal kważi tliet snin. Mela, ma jifforma b'da parti. Ma sekonda, ma sekonda. Għax mhux fair, il-Bernard Grech il-ħin kollu taqla għalu l-affarijiet li ġraw ħżina fil-fema tiegħek fi żmien Gonzi u defenek għadami 20, 25 sena ilu meta laqas biss kien fil-gvern. U jien ma stax nistaqsik fuq Joseph Muscat. Ma tistax issaqsi. Le, ma se tgħidlek ġraw fi żmien Joseph Muscat. U qed iwieġ. Meta inti kont kabinet konsulent tiegħu. Qed iwieġ, qed iwieġ. Meta tistaqsini issa ġara wara jannar tal-2020. Ija jgħidni li kieku inti x'tagħmel qed nispjega li qed nispjega li biex nevitaw sitwazzjoni illi ministru, segretarju parlamentari, jew Prim Ministru jagħmel żmien wara li jispiċċa mill-kariga ma jaħdimx, irridu ndaħlu policy kontra revolving doors. Eżatt, li diġà teżisti għal permanent secretaries, diġà teżisti għal kapit ta' dipartimenti, mhux ferm ma teżistix għalikom. Għaliex, għaliex, ħawiġ bil-kwa. Ok, ok, li rajt nipprova. Inti kif jien informat, Dr. Gonzi meta spiċċa minn Prim Ministru ma allura fl-uffiċċju legali jaħdem. Kif kellu kull dritt li jagħmel. U Joseph Muscat ukoll. Mela, biex nagħmlu revolving doors policy u jien mhux qed m'iniex kontrarju li niddiskutuha, imma tajjeb li tispjega lin nies issa xi tfisser li inti jkollok numru ta' snin u mhux sentejn u mhux tliet snin li inti ma tistax tmur taħdem f'settur illi kont tirregola. Ekku. Mela, xi tfisser fil-prattika? Kieku kellha ssir ipotetikament elezzjoni ġenerali għada, jirbaħ il-Partit Nazzjonalista. Ikollok, ħansemmi żewġ tliet ministri. Chris Fern, Joet Jannabela u Jonathan Attart. L-ewwel tnejn għandi x-xorti li għandi żewġ kirurgi fil-kabinet, qed ngħidulhom għandek sentej tliet snin ma tistgħux toperaw. Fil-każ ta' hekk hekk tfisser, hekk tfisser. Jista' jerġa' jmur lura fix-xogħol tiegħu jopera? Le, ma jista' jekk inti qed jirregola s-settur tas-saħħa revolving doors policy tfisser li inti ma tistax tmur taħdem fis-settur li kont irregola. Mela għandek żewġ kirurgi li ma jistgħux joperaw. Il-Jonathan Attart jien qed ngħidlu billi inti avukat u llum ministru responsabbli mill-ġustizzja. Inti ma tistax tagħmel taħdem bħala avukat, mela għandek sentej tliet snin. U hija nimxu ma dak il-prinċipju. Imma jkun il-problema mal-privat tkun. Tkun kumpaniji privati li ħadu kontratti fi żmien meta Janet inkries u qed nivvintaw l-ismijiet. Ma revolving doors policy ma tagħmilx dik id-distinzjoni. U jkun ifisser li inti tittamel iva ma inti tagħmel sentejn tliet snin allura, iġmien qed tgħid li min imur lura jaħd irid ikollhom ministru jkollhom pjeg garantit mal-gvern wara li jispiċċa mill-karga. Ġi Janet Attart, aħna ti l-eżempju bih ta' irid nigarantilu li jidħol avukat jaħdem mal-gvern wara. Jew inti revolving doors policy titlob li għal sentejn tliet snin tittib l-istat irid jibqa' jħallas salarju għal dak l-individwu biex l-individwu joqgħod id-dar. Biex ejja nispjegaw lil poplu tagħna il-fatti kif huma. Jien qed ngħid m'iniex kontrarju li niddiskutu policy simili, imma il-konsegwenza awtomatika tagħha x'jiġri f'kull imkien. Jiġifieri x'qed nitkellmu fil-Court of Auditors, kull istituzzjoni Ewropea li ddaħħal din il-policy għal dak is-sentej tlieta illi l-ex-membri tagħha ma jistgħux imorru lura jaħdmu fil-privat jew f'settur ieħor, tikkompenshom bis-saħħa. Iġri issa aħna rridu li t-taxxi tal-poplu joqogħdu jħallsu l-politiċi tagħna wara li jispiċċaw mill-kariga, dik id-domanda li nagħmel.
Zgur, mod sessib, imma zgur irsejf kuni fisser li l-poplu għannumru ta' sindri taħalla s-salarju li l-ex-membri tijaw. Ma naħsibx bil-fors. Le, mux ma taħsibx bil-fors jekkuwa. Sa' kien ma najduġ situazzjoni illi jett nejdu illi l-ex-ministri u segretarji parlamentari ridu jamlu 3 sinni d-dar minar sot fil-but. Umbagħad nistgħu nagħmluha u mhux kollox tista' tagħmel, imma mbagħad tibqa' ċertu żgur li ħadd ta' stoffa ma jipparteċipa fil-ħajja pubblika. Okej, fuq it-tkabbir ekonomiku. Iva. Bernard Grechi kritikak ħafna għaliex dan il-budget m'għandux long term plan, m'għandux viżjoni fit-tul. Naturalment inti ma taqbilx miegħu. Però mis għan nikotalek il-Bernard Grech, Joseph Muscat li l-Love in Malta f'intervista l-ġimgħa l-oħra għalilhom kważi judi l-ħaġa, kienet jisosu fuq l-ekonomija u hekk u għallhom if anything the problem we might be having right now as a country is that we're not pursuing economic growth. There seems to be the idea that we have to stop. You cannot stop, you have to keep moving forward. I do urge government to be bolder in its decisions when it comes to economic growth. Minix qed nifhem però il-fatt li kull darba tistaqsini x'qal Joseph Muscat u x'qal Bernard Grech. Illum għandek il-Prim-Ministru Grech. Illum għandek il-Prim-Ministru tal-pajjiż quddiemek li nixtieq nispjega l-viżjoni tiegħi li għandi għall-pajjiż kif għamilt aktar kien nhar it-tlieta ta' din il-ġimgħa, jiġifieri m'għandix għax noqgħod nikkuntrastax jew. Le rajt imma daħal-Prim-Ministru taqblek. X'nemmen jinfih mal-kap tal-Oppożizzjoni u mal-ex-Prim-Ministru. Fatti ħanitkellem statistika. It-tkabbir ekonomiku fl-ewwel nofs ta' din is-sena tagħna taf kemm kien? 8.5%, jiġifieri ma jiġix xi ħadd jgħidli illi aħna għandna tkabbir ekonomiku li qed imajna meta fl-ewwel nofs ta' dis-sena morna ħafna u ħafna iktar minn dak li kien ipprevjeda l-IMF u ħafna iktar minn dak li kienet basret il-Kummissjoni Ewropea li ħajkolna bħala tkabbir. Dawn huma fatti. L-ekonomija qed tikber. Imma sena din ħadd tikber aktar bil-mod. Ħawiġ bi għal dwara, il-kejk nazzjonali, il-ġit nazzjonali, taf kemm huwa kkumparat mal-2019, minn kejja dak kollu għaddejna minnu, ara kif baqa' jikber il-fuq mela l-indikaturi ekonomiċi kollha juru illi tkabbir ekonomiku tagħna baqa' jikber bis-saħħa. Issa jekk tgħidli għamilniex fine tuning jew tweaking f'dak li aħna naraw li għandu jkun il-prinċipi li jmexxu tkabbir ekonomiku. Diġà diġà tajt indikazzjoni illum m'aħniex aħna qed nimmiraw li jkollna kwalunkwe forma ta' investiment fil-pajjiż imma għax il-pajjiż jippermetti qed niffiltraw bejn investiment li huwa ta' kwalità. Għal dak l-investiment l-aħli finkwiet ma nġiblilekx. U rajna l-investiment tal-inkwiet x'problemi ħolqilna fil-passat dak iffiltrajnih fil-ġenb, imma l-investiment ta' kwalità semmi diversi setturi li għal-kap tal-Oppożizzjoni ma jeżistux. Insemmi l-farmaceutika, pereżempju, kemm imbuttajna l-quddiem fil-medical devices. Dak huwa settur wieħed is-settur ta' drones. It-tkabbir fis-settur tal-avjazzjoni l-investiment li għamlet ir-Ryanair, ir-Rectec, il-Mectec, kemm għamilna niċeġ ġodda fl-ekonomija tagħna. Min kejja għamilna 3 snin ngħinu lin-nies id-dej nazzjonali hijiet ta' 57% taħt is-60% li huwa aċċettabbli fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista fejn ma kellna ebda mill-problemi ta' pandemija u ebda mill-problemi ta' gwerra kellek 70% tal-ġid nazzjonali. Pala l-livell ta' d-dejn, jiġifieri dan huma l-istatistiċi. Ħadd ma jisqis semmejt li għax is-sena d-dieħla it-tkabbir ekonomiku se jkun frata inqas minn ta' din is-sena. Iba taf kemm huwa, skont l-IMF qed nitkellmu, se jkun 6 darbiet iktar minn dak li huwa mistenni għaż-żona euro. 6 times as much. Jiġifieri għax qed nitkellmu għax iddibel forsi tagħmel paragun ma' sħabna l-Ewropej. Se jinslowja ma se jkun aktar minn iktar. Fil-waqt li dis-sena, ikkumparat mal-bqija tal-pajjiżi fiż-żona euro huwa doppju it-tkabbir ekonomiku tagħna. Dak huma l-fatti ma jista' jmerihom ħadd. Però daqsxejn ta' sfur għalilna wkoll illi inti m'intix eżattament kuntent bil-kabinet kollu, fis-sens apparentament xi 15 ilu flaqa tal-kabinet qed tilhom nofskom underperforming. Min huma dawn? Ara. Li huma underperforming. Qed tistrih fuq xi rapportaġġ li kien hemm fiċerta sezzjoni tal-midja jiena rajt ukoll li nista' ngħidlek għandi kabinet li nkburi ħafna bih. Qed jagħtu performance li hija tajba ħafna u r-riżultat jedin hemmhekk u qegħdin jidhru, imma dik karattru tiegħi jiva jiena persuna li qiegħed nimbotta magħhom kostantement. Mhux ħaġa li bdiet wara l-elezzjoni. Min Jannar tal-2020 il quddiem. Hawnhekk tgħid li llum min jissodisfat biżejjed, ngħidlek le wallaħ ħares xi darba ngħid ara, għamilna biżejjed hija nżommu status quo. Għax hemmhekk ikun il-mument li nibdew mixi lura. U ma ridx nipparaguna wisma ta' qabel imma dejjem tittagħmel paragun inti bejn l-2008 u l-2013 meta inti kellek gvern li ħass li għamel biżejjed għal-pajjiż u mela m'għamilx pożittiv
amministrazzjoni nazzjonali stata żgur l-għamlet pozittiv, imma ġiet f'mument illi ħassita li l-istatus quo kien konvenjenti għaliha u morna l-baħar għax l-ekonomija tal-pajjiż staġnat mel-int funzjoni ewlenija tiegħi bħala Prim Ministru li tkolli kostantement lill-membri tal-kabinet immanka l-industrija, anka l-investituri, ejja ħammorru l-qudiem. Il-ministri jaħdem ftit iktar mill-ministri. Min mill-ministri jaħdem ftit iktar? Kollha din jaħdmu u kollha kemm huma jridu jaħdmu iżjed. Okay. Jill-ewwel wieħed kollha nistgħu nagħtu iżjed dejjem. Ah, di l-aħħar fuq Joseph Muscat, imma Joseph Muscat li lavi Malta qalhom ukoll. Qalulu x'kont tagħmel differenti fl-aħħar sentin, qalhom I would have tried to reduce further taxes in one way or another. Jiġri kif qed jgħidu jisu stajtu tnaqsu t-taxxi ma naqstuhomx. Kellek jitkellem f'kuntest li kellek il-pandemija u laqqas kellek il-gwerra. Qed jitkellem il-ġimgħa l-oħra meta kien jaqbel il-pandemija u l-gwerra. Imma kienet jitkellem fil-kuntest f'sentejn għas-sentej ta' li għadhom kif għaddew għas-sentej kieku kienu kien għadu. Lele, f'da sentejn li għadhom kif għaddew imma l-ġimgħa l-oħra għala di. Imma kieku kien jiġri, kieku jimma għal darb'oħra ma rridx noqgħod nipprova nikkontra. Frankament din l-iskorta ta' dhom għandi li x'qal wieħed u x'qal jieħor x'naħsibi. Importanti, għax jiena ngħid l-gvern ġara fir-Renju Unit. X'ġara fir-Renju Unit u x'ġara fl-Italja. Fir-Renju Unit kellek sitwazzjoni fejn l-istras għamlet viżjoni ekonomika jew policy fiskali illi kienet se tnaqqas it-taxxi ta' min jaqla l-iktar. Ara x'ġara. Damet 44 ġurnata fil-kariga, ara l-ECB, x'qed jgħid il-policy fiskali tal-ECB. Ikun konsonanti kieku aħna naqsu t-taxxi f'dan il-mod, mhux qed ngħidlek li tnaqqas it-taxxi mhux tajjeb u nemmen fiha li meta kull darba aħna naqqasna t-taxxi, id-dħul baqa' dieħel. Imma f'dan il-mument fejn l-ECB qegħdin jagħmlu spikes fir-rata ta' interess biex jafġu l-inflazzjoni, naqsu l-inflazzjoni. Li aħna naqsu t-taxxa tkun konsonanti ma' dik il-policy u meta tkellimt ma' Klajdu tajjeb illi qegħdin nitkellmu fuq id-diskussjoni ta' Klajdu x'aħna preżent illum. Mela nitkellmu fuq il-preżent u fuq il-futur u nitkellmu fuq il-futur. Waħda mill-punti prinċipali kienet proprju did-domanda li għamilt int li ddiskutejna tluk Klajdu jekk nagħmlu tax cut. Inti x'in il-fema tiegħek? Qalli nkunu qed nikkozzaw Max qed jgħid li sibi llum. U fimt l-raġunament tiegħu. Imma qasir qed ngħid li m'għamilniex tax cuts ta' fis-sens illi tellajna l fuq jekk noħdu l-pensjonanti. Tellajna l fuq is-ceiling tar-rata li jinqabdu bit-taxxa biha, jiġifieri żiedet sostanzjali li tajna fil-pensjonijiet illum. Tellajna is-ceiling ta' taxxa l fuq b'mod li ma jinqabdux bit-taxxa biex insemmi tal-pagi, ma naħsibx li għamilt. Biex insemmi għat-taxxa il-ceiling. Biex insemmi għat-taxxa il-ceiling. Biex insemmi għat-taxxa il-ceiling. Biex ħajtla bis-ceiling. Biex insemmi il-pensjonanti li jibqgħu jaħdmu. Biex insemmi il-pensjonanti li jibqgħu jaħdmu allura għandhom pensjoni u għandhom idħul li ġej mill-introitu. Hemmhekk ukoll bdejna ntellgħu il-percentaġġ ta' dak li ma jinqabadx bit-taxxa jiġifieri iva. Tax relief tajna wkoll. Tajtraw, nafxejt il-manifest elettorali, għalhekk huwa l-ewwel minn ħames budgets, u dak li hemm wieħed fil-manifest elettorali, inkluż it-tnaqqis tat-taxxa ġifieri tal-tnaqqis tal-corporate tax rate, huma wedijiet li se jiġu implementati. Imma fil-kuntest partikolari ma kienx nemmen ikun prudenti kieku aħna għamilna dik il-forma ta' miżura fl-ewwel budget. Jista' jkun hemm nies li qed jisimgħuna li minn dak kollu ma jinteressom xejn. Le le jinteressom. Għandek ma tafx kemm kemm jinsegwu nies u kemm jinteressu. Anzi, jekk tgħidu dawn huma l-iktar domandi li huma importanti. Ftant naħseb li huma importanti li bdejt bihom, ma fl-istess ħin hemm nies qed jisimgħuna li jgħidu jiena l-iktar ħaġa li taħraqni pereżempju bħalissa it-traffic. U allura l-mistoqsija li miss fuq it-traffic, jiġri kienet segwe għall-mistoqsija fuq it-traffic għalhekk qed lek, mhux għax in-nies ma jinteressomx. Imma allura min jinteressah li kien maħruq li kien fit-traffic l-ewwel qed jindalodu. Bil-budget, grazzi għall-budget tas-sena d-dieħla. Kif se naħlu inqas fit-traffic is-sena d-dieħla? Hemm numru ta' soluzzjonijiet li mhux neċessarjament kollha joħorġu mill-budget, għaliex ma qadniex nistennew il-budget biex nimplementaw. Kif se naħlu inqas fit-traffic? Sewa, sewa, sewa. Qed ngħidlek ma qadniex nistennew il-budget biex iniedu iktar miżuri biex intaffu l-problema ta' traffu. Kien nitlaq mill-punt il-problema hemm hekk. M'hemmx kanturieri. Is-sena li għaddiet ħabbarna l-miżura ta' trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd. Fl-ewwel ta' Ottubru ta' din is-sena implementajnija. Mela xrajna li f'Ottubru kumparat ma' Settembru kellna żieda ta' persuni li jużaw it-trasport pubbliku 14% li huwa indikatur b'saħħtu. X'għandi żied? Kwistjoni ta' traffic management. Għax inti m'għandek soluzzjoni waħda li se solvi l-problemi kollha ta' traffiku, waqqas għandek numru ta' soluzzjonijiet li se joqtluha kompletament il-problema ta' traffiku. Imma waħda mis-soluzzjoni il-metro ma smajna xejn aktar fuq. Ħanġi għalija l-metro. L-oħra l-gowdżew tani. Ippermetti li ħalli. Il-fasteri ma tsaqqa kważi assessa tużaħ illum.
Għawġ ma kalkun dom, għanġi għanġiġbek xinu ma mizuri li jinnara, jistawu tejbu il-situazzjoni ta' traffiku kem fil-immedjat, fil-medium term u un bat nġu għal-long term u koll. Fil-immedjat għamil għal-mizura ta' trasport publiku. Il-realtà għandek zew proġett infrastrutturali maġuri illi huwa miftuħ bħalissa nitkellem għal dak ta' fejn l-aeroport. Illi naturalment sakemm jiġi kompletat joħloq element ta' konġestjoni ta' traffiku, imma meta jiġi kompletat se jgħin ħafna biex dan il-volum ta' traffiku jkun jista' jimxi aħjar. Il-Centrilink qiegħda mela, Centrilink huwa kompletat ħlief l-aħħar biċċiet illi qed l-underpass li qed jitlestew issa. Mela dak hemm ukoll. Traffic management nemmen ħafna fiha din. Illi aħna jrid ikollna l-awtoritajiet kollox qed nitkellmu dwar l-eża, partikolarment Transport Malta, element assistenza wkoll. Mill-pulizija. Illi meta ħajkolna a better traffic management plan u bħalissa Transport Malta informat tramite CEO tagħhom illi qegħdin jibqgħu jaħdmu fuq dan il-pjan biex ikun jista' jiġi imniedi mill-aktar fis. Għandek il-better traffic management. Imbagħad għandek sitwazzjoni xi ħaġa li taħdem kontrina x'inja il-fatt illi l-qagħda ekonomika b'saħħitha, l-fatt li tajn iktar purchasing power lin-nies, kulħadd trid kważi jrid juża l-vettura tiegħu. Mela l-messaġġ hemmhekk kem jista' jkun irid jasal illi ninċentivaw in-nies kem jista' jkun jużaw jekk jiex carpooling, jekk jużawx trasport pubbliku, trasport pubbliku għalhekk għamilniex b'xejn miżura ambjentali ma wkoll biex ngħinu fit-traffiku, għandek dal-miżuri kollha tgħoddhom flimkien illi nemmen illi jistgħu jgħinu ħafna. Semmejt il-fast ferry. Il-fast ferry bħalissa, as we speak, għandna l-Kummissjoni Ewropea illi tittapprova l-għajnunijiet li se nkunu qegħdin nagħmlu lill-operaturi, nagħtu l-operaturi biex Il-servizz baqaddej, imma baqaddej fuq skeda aktar ridotta. Mela allura, once li natu diklajnuna, l-skeda tkun tista' terġa titwessa. Saqsejtni fuq il-metro, il-metro għedin fl-istudji. Kif dejjem għadna ġiri, l-ewwel tlaqna mill-ewwel l-istudji. Għandek l-istudji tal-vijabilità, għandek l-istudji ġeoloġiċi. Ma mixin, ġiri. Il-proċess. Għandek timeline ta' meta taħseb li tlestaw l-istudji u jibda tħaffir. Minn dejjem konna ċari dwar il-metro wkoll. Il-metro l-iktar projection ambizjuża, ġifieri kellek mal-moment li tibda, għandek 20 sena biex tikkompleta. Jiġifieri qed nitkellmu fuq dik hija soluzzjoni long term, n-nies ma jridux jistennew 20 sena. In-nies iridu soluzzjoni u nifhimhom li l-ewwel wieħed irid soluzzjoni jista' jkun immedjata. Imma il-ġabra ta' miżuri flimkien li semmejtlek iktar qabel il-fast ferry illi tgħin ukoll, it-tunnel diġà tkellim dwarha mhuwiex priorità f'dan il-moment. Okej. Il-bini, x'qed tagħmel fuq il-bini? X'għamilna diġà se nibdew nagħmlu, tajna sinjal ta' bidla fil-prijoritajiet. Il-puntat luq jibqa' li inti ma tistax toqtol l-industrija tal-kostruzzjoni f'pajjiżna kieku aħna kellna ngħidu qed nagħmlu moratorju għal permessi ta' żvilupp. Faċli tagħmilha daq deċiżjoni tal-kabinett daqqa tapilna u ssir. Imma mbagħad mill-għada tittibda ikollok il-konsegwenzi tagħha. U nemmen li ma jkunx taġi tal-pajis li ngħidu l-industrija tal-kostruzzjoni hija waħda minn dak il-biċċiet tal-kejk ekonomiku diversifikat tagħna li aħna ma rridux iżjed. Għaliex tikkomponi persentaġġ sostanzjali tad-dħul tal-pajis. Imma qas nemmen li nistgħu nibqgħu bl-istess metodi li drajna fl-aħħar snin jew 20 ta' snin u ngħidu isu xejn mhu xejn, ix-xejn mhu xejn ma jogħġobni xejn. Ma x'se tagħmel allura? X'għamilna? X'għamilna s'issa? X'direzzjoni differenti tajna. Ħansem l-inċentivi fiskali biex ninċentivaw in-nies jixtru iktar proprjetajiet minn dak li huma mibnijin, l-inċentivi li tajna biex dak li jkun jixtri ġewwa USA fil-qalba tar-raħal u naturalment ma jwaqqax il-binja mbagħad. Għax tibqa' l-binja li jixtri proprjetajiet li jrom mibnijin għal iktar minn 20 sena vakanti għal 7 snin. Tajn inċentivi fiskali massivi hemmhekk. U li jgħu ħafna. Imma l-bini dal-blokk li tilejn, ħansemmi. Dak li tilejn ħajbqgħu tilejn. 2006 kellek gvern nazzjonalista illi bidel il-local plans. Ibidlu inti issa ilek għart. Il-komma xar snin fil-gvern, jek sen fejn prim-ministru. Daqs il-local plan u bidlu inti. Daqs il-sġiwi minn zona ta' barra mill-iskema ta' żvilupp. Xi ħeta ġol l-iskema ta' żvilupp. Dik eżatt qas ifairwis għaliex. Hija mhux mhijiex ferja. Hija biċċa għandha s-siġiwi ma fiha kien hemm binjiet ta' żmien l-Ingliżi u toroq illi ddaħlu u sa dak iż-żmien kienu għadhom jiġu imma jusab bħala qawdi żgħir. Mhux tal-li factual. Ma kienux għeli ikollha. Mhux tal-li hija factual, tħalli nix ngħidlek l-għamluha b'mod selettiv ukoll. Ma kienux għeli ikollha. Ma jkunx issa inti hemm ma tistax tibqa' twaħħal fil-bien. Ilkom 10 snin. Aqqas l-oppożizzjoni llum il-ġurnata ħadd ma qal
illi għanna nirrevokaw id-drittijiet u l-aspettativi leġittimi li taw il-local plans. Nix kiku kellna morru f'dik id-direzzjoni l-inċertezza illi tinħoloq fil-pajis ma tkunx waħda zaħru. Ħanet ik eżempju, immaġina inti Mark illum il-ġunata, jow xtrajtejt ħanamil investiment xkejken fajti. Jow uritt, plot, u l-lum inti xtrajtu bi prezz li taf minnu tista tiżvilupp erba' appartamenti dal-plot. U allura taf l-għandek spiża tal-akwist tal-plot illi ġiet meqjusa fuq x-potenzjal ta' żvilupp għandek, taf x-spiża għandek tal-iżvilupp biex ittella l-binja u taf x-profit se tagħmel minnu. U inti għamel xi ħaġa biex ittejjeb il-kwalità tal-ħajja tiegħek u tagħmel investiment. B'daqqa ta' pinna l-gvern jgħidlek ara jekk illum l-argument għandek 4 plus 1 tista' tiżviluppa, il-1 se noħodulek. U tista' tiżviluppa 4. U ħadd titlef allura inti mill-projections kollha. L-ammin ta' dal-unku investiment f'ħajtek, telgħulek telqulek off track kompletament. Għandek raġun. Mela, imma f'xi moment iridu niddeċidu. Isma, ħanibdew nafsu l-brejkijiet fuq il-binja u sena. U hemm kif tista' tagħmilha. U ħajbat u jiswajġew f'xi moment naħseb. Tagħmilha u hemm kif tista' tagħmilha imma mhux li taqleb ta' taħt fuq il-pjanijiet lokali. Għax li inti tneħħi drittijiet ta' nies eżistenti llum il-ġurnata, nafu se jkollu poplu kull min għandu biċċa art jew biċċa appartament. U llum forsi jista' jiżviluppa l-arja tiegħu inti tgħidu l-għadha ma tistax. Ħajmullek il-qorti u jkollna iddaħħal ġol pajis l-iktar ħaġa perikoluża li hija l-inċertezza. Fil-moment li gvern jiġbed it-tapit minn taħt is-saqajn in-nies tiegħu u jiddaħħal l-element tal-inċertezza, dik tkun problema. Imma, hemm x'nistgħu nagħmlu u bħala gvern tajna d-direzzjoni semmejtlek il-miżuri tal-UCA. Insemmi l-imbuttatura b'saħħitha li tajna fil-manifest elettorali li rridu morru għal ħafna u ħafna proġetti ambjentali ddedikajna 700 miljun euro biex ninċentivaw biex nagħtu kumpens, jiġifieri għal-fatt ta' żvilupp li għandna d-dej, mill-banda l-oħra nagħtu ħafna u ħafna iżjed spazji miftuħa u spazju ħodor lill-familji tagħna fejn għandhom u jistgħu jmorru jirrilassaw ruħhom. Il-proġetti tal-gvern nidejna l-ewwel wieħed. Din il-ġimgħa dak tax-xalem se jkollna tliet oħra ġejjin li huma l-Evans li huma Selmun li huma l-Pixkerija, illi huma hemmhekk model mhux rridu nasru l-iktar volum li nistgħu minn dal-iżvilupp imma rridu mmorru l-iżvilupp ta' kwalità. U ħanilek x'eżempju ħanatu fl-Evans. Flevans. Illi jien nemmen li jekk l-eżempju li se jagħti l-gvern fl-Evans jiġi replikat mill-privat. Il-privat mhux tal-li ma jitlef xejn mill-mut, tal-li se jkollu żvilupp ta' kwalità iktar u estetikament tajjeb għall-lajn. Flevans, tkellimna mal-UNESCO. Il-proġett li se nniedu f'tittalji oħra se jkun wieħed illi l-faċċata tal-Evans ma tistax taqa' tiġi preservata. Mela hemmhekk se nuru il-modell li għandna aħna ta' kwalità restawr tal-antik u mbagħad ikun jista' jsir l-iżvilupp. Issa jiena nsaqsi. Jekk fl-aspett tal-estetika il-periti tagħna, l-iżviluppaturi l-investituri tagħna jinvestu iktar fl-estetika u l-estetika hija waħda mill-prinċipji li l-awtorità ta' pjanar tit ta' prova jew li permess ta' żvilupp. Allura mhux ma jkunx tajjeb għal kulħadd, rajna l-Kastannadur. Ftit ilu kellek applikazzjoni ta' żvilupp li nbatet lura fuq drawing board għax estetikament kienet disturbanti, kienet tiffigura fil-local plan, ma bdilniex il-local plan biex waqafniha, imma għaliex viżwalment ma kienitx tajba, allura l-planning board għamel tajjeb bata lura biex il-perit allura iċċekkel l-iżvilupp. Dawn huma l-biġġieru. Hemm mod kif tista' issolvija mingħajr ma tmiss il-local plan. Qed nifhem mhux qed missuh il-local plan. Ħadd ma qal għandu jintmiss il-local plan. Inti x'taħseb? Jien nemmen li m'għandux jintmiss. M'għandux għaliex toħloq inġustizzja. Mark, toħloq inġustizzja meluf ta' nies li huma property owners fil-pajjiż. Iżgur, 100%, ma jibqa' jitla' l-bini, ġifieri jibqa' jitla' ħafna. Il-bini jista' jitla' b'mod intelligenti. U b'mod illi estetikament ma jdejjaqx. Hemm, tajtek numru ta' eżempji. U mela m'hemmx kif tista'. Ħondoq. Il-periti jgħinu ħafna wkoll. Ħondoq il-biraħ kellna deċiżjoni. Sabiħa tajba tajba. Issa titarax għalik mhux sabiħa. U bad ma staċċa għalik qabel ma jagħtek il-deċiżjoni. Jiġifieri sellem is-sindku hawnhekk il-Pawlu ħabib tiegħi tal-ħidma konsistenti tiegħu il biex jara li hemmhekk jiġi preservat. Ma jistax se jiġri. Huwa kieku nibqgħu naħdmu biex nżommu kif. Imma ġifieri ħadd tagħmlu espropriazzjoni tixtruh mal il-privat. Imma dik x'inti tixtruh mal il-privat. Għax inti Bernard Grech għalilna biex nixtruh mal il-privat saqsejnek kemm huwa. Ma kienx jaf taf kemm talabna l-privat. 17 miljon euro. Tixtri ma sanat 17 miljon euro. Ma xaħġa xaħġa preservat. Imma allura preservat iġbi għatamlu għaw dizet. Għax xaħġa di taħġa jista jistaħ mur l-orti, ġibdu għaj jistaħ jirġaw japplikaw. Ħajba preservat. Xit fissi? Tajt mestaċ b'saħtu bħala gvern li ħanamlu dak kollu li huwa possibli. Iġbi rjek jikunem applikazzjoni ta' għara ma jgħaddu xet nassumi. Ħajba preservat.
L-abort, jina li jisa ċara li il-gvern jew the powers that be iddeċidew li ħajjidħol f'xi moment anke n-nies fil-fitriq jisom iħossu ma diħel xi darba kemm ta' kontra u kemm ta' favur, imma jisu nippruvaw nagħmluha bil-mod u mhux issa kważi x'ħadd għamel ħadd daħlu jew le. Qed titlaq min-numru f'diversi istanzi ta' din l-intervista, waqt nieħu pjaċi li għandha dik forma ta' konversazzjoni, tlaq min-numru ta' spekulazzjonijiet ukoll. Qed nagħmel ħadd jaf li se jidħol f'xi moment immaġina. Ħan iċċara l-fatti. X'se nagħmlu fil-jiem li ġejjin? Mhux fuq l-abort, nixtieq niddistingwi għalfi saqsejtni dwar l-abort, imma nixtieq niddistingwi dal-punt imma tajb li nqajmu issa. Fil-jiem li ġejjin se nkunu qed irresku emenda. L-emenda hija konsegwenzjali għall-każ u għall-kawża li għandna pendenti bħalissa ta' Prudente. U għaliex għamed id-diskussjoni? Għamed id-diskussjoni għax nafu li ftit tal-ġimgħat jew xurilu kien hemm dal-każ li ġara ġewwa pajjiżna ta' Miss Prudente illi qajjem furur internazzjonali tista' tgħid, jiġifieri Malta kienet fil-medja internazzjonali kollha raġunijiet ħsiena. U x'rajna? Rajna li teżisti prassi ġewwa Mater Dei, prassi li l-hemmhekk għal ixieren ta' snin, illi tara li b'mod jew ieħor f'ċirkostanzi fejn it-tqala ikollha komplikazzjonijiet u tiġi preġudikata l-ħajja tal-hom, allura hemmhekk il-clinicians bejniethom jieħdu deċiżjoni u jitterminaw. Imma meta tara id-dubji li kien hemm jekkux legali u għandek avukati jgħidulek dil prassija legali, oħrajn jgħidulek li din hija prassi illi mhix ma tagħti ebda forma ta' protezzjoni lil clinicians li jieħdu dik id-deċiżjoni, u allura b'diskussjonijiet ma l-awtoritajiet tas-saħħa ta' pajjiżna wkoll tħanna f'diskussjoni. Resqu ma stess emenda illi għal-diskussjoni tal-kabinet u l-emenda li se nkunu qed nagħmlu se tkun waħda illi tgħid illi meta għandek komplikazzjonijiet mediċi waqt qala u saħħethom jew ħajjethom jitqiegħdu f'periklu, allura hemmhekk jekk it-tabib jieħu deċiżjoni li jwaqqaf it-tqala biex ma jipperikolax il-ħajja tal-om, hemmhekk ma jkun esposta l-ebda proċeduri kriminali. U naturalment l-om prospettiva lanqas ma tkun esposta l-proċeduri kriminali. Dik l-emenda li se tkun kunet irresqu fil-Parlament fil-jiem li ġejjin. Imma ħan iġi għad-domanda. Ġejjin il-ġimgħa d-dieħla pereżempju? Ftit jiem oħra. Ftit jiem oħra. Ġa diskussa f'livell ta' kabinet, ġa diskussa f'livell ta' grupp parlamentari wkoll. Chris Fehn kien diġà għala di jiem. Kien hija Mr. Fehn. U dak li qed nitkellem dwaru jien huwa l-istess ħaġa. Assumejt daxxa li qed nitkellem. Ta' ġimgħatejn oħra tkun qiegħda intavolata. Ok, ma dik hija forma ta' dekriminalizzazzjoni tal-abort. Le, m'għandix taqsam mal-abort, ħani ġax nemmen jiva l-abort, le miex. Miex, kompletament miex. Iva, hija l-ewwel pass li l-abort. Jien ma naqbilx miegħek. U ma naqbilx miegħek raġuni oġġettiva. Ma dik daħlu l-ġijiet, tal IVF hekk daħlu l-ġijiet. Ħan ngħidlek x'naħseb. Di l-ewwel biċċa biex l-emenda ta' tħallaċ l-IVF mal-abort. Mhux qed ngħid l-ħażina. Tħallaċ ħaġa oħra x'mu. Taqbad suġġett jaħraq qed ngħid. M'għandix taqsam biċċa biċċa l-abort. Ħanilek li fema di first part of the criminalization. Le, miex. Miex, dak xi ttejt inti, jiena qed għandi forma kompletament differenti. Ħanilek x'naħseb jiena sa dwar l-abort mod ġenerali. F'Jannar tal-2020 kont tkellimt waħda li kienet l-ewwel intervista li tajt bħala Prim Ministru għamilt il-pożizzjoni tiegħi. Imbagħad xhur sew wara, Marlene Farrugia kienet resqet il-qudiem Private Members Bill li jitkellem dwar dekriminalizzazzjoni kompleta tal-abort. Kien għalija l-għar mod li wieħed jista' jaqbad dil-diskussjoni. L-għar mod li inti tmur Private Members Bill drakonjan u jgħid tejjan tajru kollox bl-addoċċ. U x'ġara? Waqgħet fl-arena politika d-diskussjoni u bħala grupp parlamentari konna ħriġna stqarrija illi kienet waħda dettaljata. X'inhi hija l-pożizzjoni tagħna llum? Hija dik riflessa mill-grupp parlamentari x'nemmen jien ukoll wara diversi esperjenzi li għaddejt minnhom f'dawn l-aħħar xhur. L-ewwelnet li d-diskussjoni dwar dan is-suġġett hija diskussjoni sensittiva li m'għandix tkun waħda ta' monopolju tal-politiċi. Immanda tkun is-soċjetà b'mod mill-aktar wiesa' illi tibqa' tmexxi din id-diskussjoni l-qudiem. Ġibiri referendum. Le, diskussjoni qed nitkellmu. Ma moment din id-deċidu. Qed nitkellmu diskussjoni. Imma ktejt li s-salili x'iltqajt f'dan l-aħħar xhur mexieren ta' nisa illi għamlu l-abort permezz ta' tablet ġewwa pajjiżna. Taf kemm huma n-numru ta' persuni li kull sena din jagħmlu abort b'mod konservattiv 300. Aqreb lej 350, potenzjalment tqarreb lej 400. Ġifieri qed ikollna ġewwa pajjiżna u kulħadd jaf li tisir u kulħadd qed jagħlaq għajnejh għax komdi nedfgħu taħt it-tapid. Abort kuljum, mill-inqas permezz tal-tablets li jiġu importati.
U meta tqajt anke fil-kampanja elettorali ma' grupp ta' persuni li kollha ddew minn din l-esperjenza traumatika, kollha qalu li l-istess ħaġa. Aħna ġilna stigmatizzati, umiljati u l-ikbar weġa tagħna kienet li għaddejna għal-raġunijiet differenti tagħna minn din il-proċedura u ma sibniex imqar li hija proċedura f'sens okej bl-għaj tablet, imma għandek il-reperkussjonijiet li aħna anke meta kellna l-komplikazzjonijiet ma stajniex immorru ġewwa poliklinik jew l-isptar. Għax kieku morna konna nispiċċaw ġoċella. Sejna d-domanda li nagħmel lil nnifsi fil-waqt illi għadni nabbraċċja l-istess fehma li esprimejna bħala grupp parlamentari. Imma illum magħha għandi dar realtajiet ta' tant ixiren ta' persuni, ġifieri kieħdu dil-medja ta' xahar snin fuq 10 snin, għandek miżerjament 3,500, 4,000 persuna għaddew minn dawn l-esperjenzi reali. Issa jien nista' ngħid nagħlaq għajnejja nixħed taħt it-tapet kif qed nagħmlu llum u dal 4,000 persuna jistgħu jew jinqabdu u jinbatu l-ħabs. Jew nalqu għajnejja. Għad ħadd ma nbagħat il-ħabs. Imma ħadd ma ġie arrestat għax mar poliklinik. Għalhekk qatt ma ġrat. Għaliex qatt ma ġrat? Għaliex aħna sa tgħid aħna x'ipokriti bħala poplu jew le, aħna komdi, kif aħna nafu għandek 400 abort qed jiġri fis-sena. Kulħadd idawwar wiċċ u l-pulizija ddawwar wiċċ għalhom. In-nies idawru wiċċhom l-hemm, jien bħala Prim Ministru mbaxxi rasi l-isfel, wet jiġru dar-realtajiet. U kulħadd komdu biha din, għax l-importanti li leġislattivament aħna l-uniku pajjiż li m'għandniex l-abort fl-Ewropa. U mhux qed ngħid l-għandna nibdlu għadik, imma qed ngħid star qed inkun b'mod qara nitkellem. Mhux ħa nibdlu għal dawn kif se ngħidu qed nitkellem huma traumatizzati. Nitkellem jak bl-iktar mod frank. X'qed x'nemmen u x'qed nara jien. Naf. Dal 400 kontrih. Dak 350 jiena l-pożizzjoni tiegħi dik li toħroġ mill-istqarrija tal-grupp parlamentari. Imma jien ma nistax kontra. Jien ma ara dik l-istqarrija tal-grupp parlamentari hija ċara ħafna. Jien li nista' ngħidlek huwa li l-manifest elettorali tagħna ma jagħtinix mandat li tagħmel indaħlu l-abort. Però qed tgħid qajt ma dan nisa traumatizzati u qisha bdiet iddur lek daqsxejn fehmt. Mela jekk meta niltaqa' ħażin qed nistaqsik biex nipprova nifhem. L-xiren ta' persuni tinsiex kunu rappreżentattivi ta' grupp ferm ikbar. Mhux hekk. Daw kienu in-nisa li kellhom il-kuraġġ jiġu ħdejja, anzi mortin ħdejhom, u ltqajna u tkellimna u tkellmu miegħi b'mod l-iktar frank u lesti jitkellmu dwar l-esperjenza. U di xi tfisser issa. Inkluż bis-sogru li jesponu lilhom infushom għall-proċeduri kriminali, ifisser li rridu nħallu id-diskussjoni għaddejja titkun diskussjoni matura. Ejja nisimgħu ħafna wkollx qed tgħid is-sezzjoni iktar żagħżugħa tagħna biex nifhmu wkoll il-perspettiva tal-kategoriji differenti tan-nies tagħna. Imma naħseb fl-aħħar mill-aħħar taf min għandu vera jmexxija dil-diskussjoni min għadda minn dal-esperjenzi. U min għadda minn dal-esperjenzi jien nħeġġu jiġi l quddiem. Jekk hekk ħajmexxu hu ma se jidħol l-abort, mhux hekk qed ngħidu. Mhux qed ngħidlek, hekk qed ngħidlek li titkun diskussjoni informattiva fejn kull min għadda minn dat-tip ta' esperjenzi għal raġunijiet jew oħra, irid imexxi l quddiem din id-diskussjoni. Imbagħad f'mument jew ktejt li kasta prudente, niprofa nagħmel wild guess, probabbilment lokalment il-każ jintilef. Ma d-domanda tiegħi meta mbagħad immorru quddiem li CHR, x'se jkollna? U għalhekk leġislattivament il-kasta prudente, aħna leġislajna llum biex jekk jerġa' jkollna l-kasta prudente għadha, ir-reazzjoni tal-istat, ir-reazzjoni tat-tobba tkun differenti. Meta kien dak il-furur fuq il-medja internazzjonali fuq il-kasta prudente, għal fejn ma ħriġ tiddefendi t-tobba Maltin? Għaliex? Ma kienx hemm bżonn. Kienxan kienem il-medja kolla internazzjonali qed tajjarhom li qed ħallu għat mut. Le. Sekwa. Ħadd mill-gvern Malti ma ħareġ jiddefendihom, da dejjem ngħidu l-frontliners naqbżu għalihom. It felt like you were trying to let it be ħalli jinħass il-bżonn li b'xi mod jiġi dekriminalizzata. Assolutament. It felt like it imma. It-tobba imxew skont prassi li l-eżistenti għal xiren ta' snin. Jekk issaqsi lili kontx kondu bid-deċiżjoni la ma jiminix tabib. Imma l-imbagħad ikollok l-om li tmur f'stati jieħor jidilli marret Spanja f'pajjiż uħor Ewropew u ġara dak li kien ovvju li ħajġri hawnhekk. Jiġifieri meta t-tobba meta jibdejt naġġorna ruħi ma t-tobba. Ma' Mr. Fern li dakinhar niftakar kien imsifer bżammi kostantement aġġornat, jiġifieri meta bdew jgħidulna li ma kien hemm ebda possibilità reali li t-tarbija salva u l-om meda fil-periklu. Jiġifieri l-om kienet fil-periklu għal saħħitha, mhux fil-periklu forsi imminentissimu li titlef ħajjita. Imma aħna d-deċiżjoni klinika titħalli l-om jiġifieri bej xofer hekk bej ħajja jew mewt, meta taf li t-tarbija m'għandix ċans li ssalva.
biex tuħu deċiżjoni, u għalhekk ħan nagħmlu l-leġiżlazzjoni. Ġi taħseb li kellhom jagħmlu ħawla difiża jagħmlu l-abort, użax il-kelma abort. Terminazzjoni ta' abort. Laqwa difiża li jiena stajt tajt li t-tobba dakinhar hija l-fatt li leġiżlattivament immedjatament jiena tlabt lilkap eżekuttiv ta' Matej Dej tieni emenda leġiżlattiva u daħal fija Mister Fejn u minn hawn nirringrazzja aktar kemm ħadem fuqha. Tuni emenda leġiżlattiva li intom tkunu iktar komdi taħdmu fil-kuntest tal-prassi li mdorrijin biha. Jiġifieri dik l-aqwa difiża li stajt nagħmel. Okej, okej. Mistoqsija waħda għax sarilna l-ħin. Fuq il-kanna mhux l-aħħar suġġett imma ħan nipprova naġġel. Fuq il-kannabis, ilha kważi sena li daħlet il-liġi l-ġdida tal-kannabis. Però qatt m'hemmx dawn jisom postijiet li suppost huma spiżeriji fejn inti tista' tmur spiżeriji ma jisob bħalhom li ma jagħmlux ilih, ma jagħmlux profitt, inti tista' tmur tixtriha b'mod sejf minn hemmhekk. Mela s'issa f'Malta jekk inti qed tpejjeb il-ħaxixa jew għax qed tkabbar għad-dar. Jew nkellem mill antidiner. Ma tinkwetax l-effett. Li kull min ma jistax ikabbar għad-dar qed jixtri minn antidiner ilu sena ilkom in a way, ju sena d-dealers mill-business. L-effett primarju tal-leġiżlazzjoni x'kienu ntlaħaq minnu fih dak mal-li ġiet aħlet fis-seħħ. Li ma jibqax ikun aktar persuni illi jużaw il-cannabis illi kienu qed jispiċċaw jitressu quddiem it-tribunal, jgħaddu mill-umiljazzjoni, potenzjalment ikollhom il-fedina penali tagħhom imtebba. Li ma jkollhomx l-opportunità l-axxi darba nstabu ħatja fuq possess ta' cannabis ingħatfu l-kondotta tagħhom. Mela dak kollha dak l-effetti pożittivi daħlu fis-seħħ. Issa jonqos li niffinalizzaw il-parti tal-proċess biex tindirizza propju dak l-effett. Ilkom sena, jiġifieri minn mhux kellek awtorità qed jaħawilha minn fejn qed jixtriha. Stajna kon iktar veloċi, nammetti. Però ma tammet li qed jixtriha minn antid-dealer, eh? Jew qed kabbara fid-dar. Jekk mhux qed kabbara fid-dar, u m'għandux fejn ikabbara, jew minnhom hum isiru ma jridux ikabbara fid-dar. Walek il-messaġġ tiegħi minn hawn lill-awtorità responsabbli illi nimbotta fadal l-aħħar ftit iridu jimbottaw propju biex jindirizzaw din konsenja tas-semma. Ngħidu kemm żmien ieħor jiftħu dan. Qed nimbotta kemm niflaħ. Flimkien ma' segretarja parlamentari. Okej, ħan issa verament ħan għalaq. Disa mi tgħid fil-bidu, hemm momenti fejn inti ma tistax tagħmel biss dak li hu legali ma' dak li hu sewwa. Semmi tgħid fil-bidu. U kien hemm momenti fejn għamilta b'mod verament ammirevoli inti ma kellek nebda obbligu legali illi tikkuxinja tissussidja l-prezzijiet tal-enerġija. Ma kellekx sajt tfajt dak il-piż kollu. Mhux kwestjoni legali imma ta'. Eżatt, bħala Prim Ministru. Mhux eżempju tajjeb. Le minuta le eżempju tajjeb. Inti stajt, inti stajt, minuta, inti stajt. Tfajt il-pejs tal-kontijiet kif għamlu pajjiżi oħra fuq il-Maltin. Ma miltiex, avolja l-liġi m'obbligatekx tagħmilha, ma miltiex you took the high road, ħalli took the high road billi issussidjajt il-prezzi tal-enerġija ħalli ma jkollhomx għalfejn jibilgħu il-prezz kollu il-Maltin. Allura, why can't you take the high road, per eżempju, f'każijiet oħra bħal ta' Defni? Għalfejn ma tistax tagħmel lilin minn dak li hu mitlub minnek li tmur il-bidnija, per eżempju, tagħmel dan il-ġest simboliku li jaqgħet in-nazzjon. Din l-aħħar biċċa tal-mistoqsija. I mean fuq Facebook, din ġimgħa l-oħra wara ħames snin li qatluha. Joseph Camilleri fuq kumment qal they should have done it before, messhom qatluha qabel jiġifieri. Joseph Abela li tiżra taħsad, wieħed jismu Frank mhijiex rot in hell. Dawn huma kollha li meta tidħol fuq il-Facebook tagħhom. Renald Kembri, biċċa imbarazz erħila ħat inħaraq fl-infern tal-ħsara li għamlet il-pajjiżna. Mark Camilleri, attivist tal-Labour u kanvażer ta' Clint Camilleri, jien wieħed minn dawk li ħadd pjaċir bl-iġrala. Why can't you take the high road u toħroġ kollha tgħidhom intom qed tagħmlu ħażin u tikkundanna dan l-aġil. Qed nagħmel issa quddiemek, dawn huma kollha kummenti li jien nikkundannhom mingħajr ebda riserva u l-messaġġ konsistenti li batna minn Jannar tal-2020 kien wieħed fejn ħadna l-ħajmur il-ground. U nibda minn Jannar tal-2020 tafx deċiżjoni ħadd waħda mill-ewwel deċiżjonijiet li ħadd qabel ingħatat is-sentenza tal-Primawla tal-Qorti Ċivili li titkellem dwar il-monument tal-assedju l-kbir, jiġifieri ħadd dik id-deċiżjoni mill-ewwel b'mod konsistenti u rejt rispett lejn il-familja ta' Defni Caruana Galizja meta l-inkjesta pubblika ppreżentat lir-rapport tagħha kont minn tal-ewwel li għamilt konferenza stampa u l-messaġġ li kellin ibgħat dakinhar lill-familja. Battu, sussegwentement għall-inkjesta pubblika l-tqajt għal-darba darbtej tlieta mal-familja ta' Defni mat-tfal u mar-raġel tagħha, mal-avukat tagħhom ukoll flimkien iddiskutejna u kellna rispett reċiproku u kien hemm rispett kbir min-naħa tagħhom lejja wkollu dak l-istess rispett għadu hemmhekk. Minn hemmhekk twieldet ukoll fir mill-inkjesta pubblika u mid-diskussjonijiet magħhom bidu ta' riforma ġurnalistika wkoll li bħalista tinsab quddiem il-kumitat tal-esperti, jiġifieri r-rispett. Hemm diversi modi kif turieħu jien urejtu b'mod konsistenti minn Jannar tal-2020 sallum il-ġurnata u hekk se nibqa' nagħmel għall-futur ukoll.
Taf il meħat għamil president li jmiss? Fl-2024, fl-4 april 2024, għatridu nikkonkludu kummissarju għal-ħarsin tal-standards ma l-oppozizjoni, l-ombudsman għedin nistanħabba għedin stadju avanzat għafna. Avanzat Naslu. Naslu. Pero jekk ħassaqsini taraw koll li f'dat tiptakari li saqsejtni dwar il-president kemm huwa importanti li jkollna anti-deadlock mechanism li jirrispekja ix-xewqa tal-maġġoranza tal-poplu. Xi ġifieri? Ifisser li se jkollna meta niġu għall-karigi taż-żewġ terzi, għandna bl-emendi li tatna l-Venice Commission u emendi li fuq il-karta jidhru tajbin ħafna ma joħolqu ċertu problemi. Jiġri meta niġu għall-ħatra ta' President tar-Repubblika s'issa żgur m'hemmx ismijiet, iridu jinstabu ż-żewġ terzi tal-Kamra. Ti konsidra tagħmel il-Lorenz Gonzi President? Mhux minidem li jaqgħet il-pajjiż gur. Lorenz Gonzi għat il-pajis bil jgħamil il-missirek president. Il-persuna naħseb għatta tijazjon pjull li ma jreġiċ. Insomma, Lorenz Gonzi dajem għal, kem xtaqt għat maħal xtaqt ikun jim president. Ma xtaqt li tkompli dik tradizjoni. Persuna illi tokkupa l-kariga ta' president ta' Repubblika, titkun persuna li taqgħet il-pajis. Issa jekk tgħidli għażla kif kienet dik tgħidli fejn kadami kienet waħda illi jaqdet il-pajis. Ngħidlek li fi żgur ma nistax naqbel miegħ. Imma ta' Ġorġa Bela u għalhekk nemmen illi ex-Prim Ministru jien min-natura tiegħi, jien min-natura tiegħi għalkemm nipprova nkun bilanċjat u moderat kemm nista' ma' fl-aħħar mill-aħħar għal kull min jissimpatizza u jappoġġa l-Partit Nazzjonalista jien l-ex adverso, jiġifieri l-avversarju politiku. Jiġifieri jiena l-għada li nispiċċa minn hawnhekk qatt nista' naspira li nsir President tar-Repubblika u nġib ir-rikonċiljazzjoni u l-qda nazzjonali minn natura tar-rwol tiegħi. Anka kien ġib bruħi bliktar mod moderat possibbli, ma nistax għax jifax. Għax il-Prim Ministru. Għal, u mhex xejn ta' partit politiku li fl-aħħar mill-aħħar funzjoni ewlenija tiegħi llum hija li ikolli l-aqwa programma għal-pajis imma rrid imur biex nirbaħ elezzjoni wkoll fl-aħħar mill-aħħar. Jiġifieri jekk tgħidli ex-Prim Ministru għandux ikun l-għada li jispiċċa President tar-Repubblika jew snin wara jkun President tar-Repubblika, nemmen li hemm iktar nies idonji biex iġibu l-qda nazzjonali. Faris Bartolo? Għadna mordi, sinċerament jina iffukat bħalissa kompletament. Sewa. Kompletament, ma għadden t-daħħani. Għax ikun hemm xi ħadd. Għax ikun hemm xi ħadd. Illi ikun għamil messaġġ forsi kontra l-gvern tal-ġurnata qabel kien jappartieni l-gvern tal-ġurnata. F'daqqa waħda tagħmlu ħiġri forsi kumpat waqt li kien fuq li kien jumilita bħala ministru. Ħlif tritek ma kontux tagħmlu fuq. Ġifier ejja dat tip ta' ħatrijiet ejja imorru għalihom. B'diskussjoni iktar sensibbli minnek. Jien dejjem nipprova wasal fuq il-Premju Mħallef mal-Oppożizzjoni. Fuq il-Kummissarju tal-Pulizija minn nażla li ma tantx hemm min jista' jiċċensura, u nemmen fuq l-Ombudsman se naslu, Kummissarju għall-Ħarsin tal-Istandards se naslu. Meta niġu għall-kariga ta' President tar-Repubblika, jekk l-Oppożizzjoni tkun sensibbli, naslu, jekk ma tkun sensibbli l-Oppożizzjoni ma naslux. Prim Ministru, grazzi ħafna. Grazzi lilek.